Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin appella biex qabel ma ċittadini Maltin isefru minnu lejn it-Turkija jiverifikaw u jikkonfermaw it-titjira tagħhom mal-linja tal-ajru jew operatur tal-ivvjaġġar. Wissa wkoll biex il-passiġġieri jaħsbu kmieni biex imorru l-ajruport fid-dawn ta' miżuri ġodda tas-sigurtà li qed jieħdu iżjed fit-tul. Is-sitwazzjoni fit-Turkija jidher li qed tikkalma xi ftit wara l-attentat kolb ta' stat fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-Sibt. Titjiriet minnu lejn ajruporti fit-Turkija qed jirritornaw lura għan-normal, għalkemm għad hemm linji tal-ajru li għadhom mhux joperaw lejn l-ajruport fi Istanbul. Għal dawk li jinsabu fit-Turkija l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin appella biex jisegwu l-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet u jibqgħu informati dwar l-iżviluppi minn mezzi ta' midja lokali. Dawk f'Ankara u f'Istanbul huma mħeġġa jevitaw postijiet pubbliċi u jibqgħu viġilanti. Iċ-ċentru ta' kriżi ta' Malta huwa miftuħ għal Maltin li jinsabu fit-Turkija u li jistgħu jagħmlu kuntatt fuq in-numri 2124-2191 8007-2203 jew inkella 2204-2200.